L-Ordni tal-Kavallieri ta' San Ġwan ħabbar il-mewt ta' 79 Grammastru Matthew Festing. Festing met f'Malta wara li l-ġimgħa l-oħra waqt ċerimonja tal-Kavallier Francis Vassallo fil-Konkatedral ta' San Ġwan il-Belt huwa ħassu ma jiflaħx. Festing kien Grammastru tal-Ordni Sovran ta' Malta mill-2008. Iżda lejn l-aħħar tas-sena 2016 feġġet kontroversja u fil-bidu tal-2017 kien kostrent jirreżenja wara tilwima mal-Vatikan u l-Papa. Dan fuq kwistjoni li l-Ordni qassam kontraċettivi u mediċini meqjusa abortivi f'pajjiżi fqar. Dan il-każ kien qajjem kriżi fl-Ordni minħabba li dan jirrispondi dirett lejn il-Papa u fajnejn uħud twettaqat li jmur kontra id-dottrina tal-Knisja Kattolika. Festing huwa Angliż, studja l-istorja u fl-aħħar tax-xahar kellu jagħlaq 72 sena. Tul it-tmexxija tiegħu tal-Ordni huwa vjaġġa lejn il-5 kontinenti biex saħħaħ relazzjonijiet diplomatiċi tal-Ordni tal-Kavallieri ta' San Ġwan. Brabta mal-mewt tiegħu il-logutent tal-Grammastru Fra Marco Luzzago talab għar-roħ Festing. Hekk kif ġiet imħabbra l-mewt ta' Festing b'kitba fuq Twitter il-President ta' Malta George Vella fakkar fi żjara uffiċjali li l-Grammastru kien għamel f'Malta lura fl-2016 li fiha qal li kellu l-privileġġ li jakkumpanjah.